Il-kumpanija Tozza Total kienet l-aktar kumpanija li ngħatat kontratti għal provvista ta' żejt lil Malta bejn l-2008 u l-2010. L-aġent lokali għal din il-kumpanija huwa George Farrugia li fi frar ta' din is-sena ingħata proklama brabta mal-investigazzjonijiet dwar xiri ta' fuel. George Farrugia jinsab fiċ-ċentru tal-iskandlu tat-texxim fix-xiri ta' żejt li ma skandlu feċ waqt il-kampanja elettorali. Lejn l-aħħar ġimgħat ta' qabel l-elezzjoni l-Gvern Nazzjonalista kien irrakkomanda li Farrugia jingħata proklama biex dan ikun jista' jixed u jikxef kull ma jaf dwar dan l-iskandlu. Skont ir-rapport tal-Awditur Ġenerali dwar ix-xiri ta' żejt jidher li kien hemm numru ta' ċirkostanzi fejn il-kumpanija Tozza ingħatat tender għal lavorja ma kellix l-aktar offerta rħisa. Il-Gazzetta kulħadd irrapportati li mill-investigazzjonijiet li għamel l-Awditur Ġenerali ħareġ biċ-ċar li l-kumpaniji Tozza u BB Energy kienu l-aktar kumpaniji li ngħataw kuntratti mill Malta bejn l-2008 u l-2011, il-perjodu li investiga dwaru l-Awditur Ġenerali. Matul dawn is-snin il-kumpanija Tozza ingħatat 15 il-kuntratt. Tozza bħala kumpanija affiljata mal-kumpanija Total u Trafigura illi kienu rebħu 73% tal-kontratti ta' xiri mill Malta. Il-Gazzetta Torċa rrapportati li fl-2009 minn xiri ta' kważi $373 miljun fi prodotti ta' karburanti, $330 miljun inxtraw minant Total. Fl-2010 l Malta xtrat b'kemm jiswew $515 miljun fi prodotti illi $130 miljun inxtraw minant Trafigura u ftit aktar minn 240 miljun inxtraw mill-kumpanija Total. Mir-rapport tal-Awditur Ġenerali jirriżulta li fl-2009 l-kumpanija Tozza kienet ingħatat kontratt mill Malta l-provvista ta' gasoil meta l-kumpanija Baraka International Corporation kienet ippreżentata offerta ferm aktar vantaġġjuża għall Malta. Madankollu ma nstab xejn fil-fajl u ma kien hemm l-ebda spjegazzjonijiet li jindikaw għalfejn din l-offerta ma kienetx ikkunsidrata. George Farrugia u l-kumpanija Powerplan kienu l-aġenti lokali tal-kumpanija Franċiża Tozza sal-2010 meta kien tkeċċa minħutu wara li allegatament kien inqabad li ma kienx qiegħed idaħħal il-flus kollha dovuta fil-kumpanija imma kienu qegħdin imorru x'imkien ieħor. Il-kumpanija Powerplan kienet ħalset għall-arloġġ tal-lira li kien ingħata lill-eks Ministru tal-Finanzi Tonio Fenech. L-istess kumpanija Powerplan kienet ħalset ukoll għal żewġ arloġġi oħra tal-lira illi kienu ingħataw lill-Partit Nazzjonalista.